Il-Mużew prestiġjuż ta' fama internazzjonali Museum of Bible f'Washington l-Amerika se jkun qed jeżebixxi 10 presepji maħduma minn artisti Maltin f'opportunità unika b'ħidma konġunta bejn il-Ministeru għall-Arti u l-Ambaxxatur Malti għall-Istati Uniti Keith Azzopardi. Mario Azzopardi, direttur għall-Kultura fih dan il-Ministeru, spjega kif tneddiet kompetizzjoni biex jintażlu l-aqwa 10 presepji. L-inna tawna din l-opportunità illi minn nofs Novembru sa Marzu, ġifieri għal kemm perjodu twil, nesibixxu il-ħiliet tal-artisti Maltin, tal-presepisti Maltin. Hija opportunità unika mhux ta' min tintelef, għaliex mhux se jkollok barra minn hekk tajjeb li ngħidu illi il-presepju li se jispiċċa fl-ewwel post anke se jibqa' b'mod permanenti f'dan il-mużew, ġifieri se nħallu xi ħaġa li tirrappreżenta lil Malta proprju f'dan il-mużew prestiġjuż. Intant il-koordinatur għal dan il-proġett semma l-parametri sabiex il-presepju mhux biss ikun sabiħ imma wkoll jirrakkonta l-istorja tal-miġja ta' Ġesu Bambin. Ġifieri bħala specifications biex jintażlu il-presepji għandek il-kulur importanti, l-atmosfera tal-presepju kif ħatkun, il-qisien tal-pasturi, għandek diversi parametri fejn inti tista' taħdem fuqhom. Il-presepji għandhom ikunu lesti sal-15 ta' Settembru li ġej u kull min huwa interessat li jipparteċipa jista' jibgħat email fuq emmanuel.i.vella@gov.mt sal-31 ta' Lulju. Dan fil-waqt li nhar il-Ħadd 2 ta' Awwissu se ssir laqgħa ta' informazzjoni fi spazju kreattiv il-Belt.